Il-Kummissjoni Kandidati tal-Partit Nazzjonalista qalet li Adrian Delija u Bernard Grech huma idoni biex imexxu l-Partit Nazzjonalista la darba xi ħadd minnhom ikun elett kap tal-partit. Madankollu fl-istess waqt l-istess kummissjoni qalet li lanqas biss għadu tlesta l-proċess ta' due diligence fil-konfront taż-żewġ kandidati. Għal dan iċ-chairperson tal-Kummissjoni Colin Bowman waqt programm fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista. Bowman għal ukoll li minkejja li l-Kummissjoni tal-Kandidati konfermat li ż-żewġ kandidati prospettivi huma idonji biex imexxu l-partit, il-proċess ta' due diligence se jkun konkluż fi żmien il-perjodu ta' 6 ġimgħat kif stipulat mill-Istatut tal-Partit Nazzjonalista. Dan it-tul ta' żmien qed iħasseb mhux ftit lil ħafna persuni li jissimpatizzaw mal-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt, fl-editorjal ta' The Malta Independent nitqal kif xarejn wara li Adrian Delija ġie sfiduċjat mill-grupp parlamentari tiegħu, il-Partit Nazzjonalista għadu bla saħansitra data għall-elezzjoni tal-kap tal-partit. L-editorjal sostna kif dan il-proċess qed itul wisq, kif qed ikun mistenni li s'Ottubru li ġej il-Partit Nazzjonalista ikun għaddu mingħajr kap ġdid jew konfermat. Il-Gazzetta remarkat kif dan il-proċess jidher li se jtul id-doppju tal-proċess elettorali li wettaq il-Partit Laburista meta eleġġa mexxej ġdid f'Jannar illi għadda. Intant, The Times irrappurtat kif bħala parti mill-proċess ta' due diligence Adrian Delija daħħal il-formula tat-taxxa għas-sena 2018. Dan ifisser illi daħħala sena tard.